Ħanħodkom lura għal l-ewwel stadji tal-Knisja meta Pietru u Ġwanni fejqu raġel paralitiku u l-awtoritajiet reliġjużi Lut ħadu għalihom u anke rrabjaw għalihom għaliex kienu qegħdin jgħalmu f'Ġesu il-qawmien mill-mewt. Imbagħad Pietru mimli bl-Ispiritu Santu qalilhom ħakkiema u anzjani tal-poplu. Jekk aħna llum qed inkunu investigati minħabba benefiċenza magħmula lil bniedem deboli b'xiex dan tfejjaq, ħajkun magħruf lilkom ilkoll u lill-poplu kollu ta' Iżrael illi f'isem Ġesu Kristu, in-Nazzarenu, li intom sallabtu li Alla qajmu mill-imwiet b'dan l-isem dar-raġel li jinsab wieqaf qudiemkom b'saħħtu. Dan Ġesu huwa l-ħaġra riġettata minnkom il-bennejja li saret ras il-kantuniera. U m'hemmx salvazzjoni f'xi ħadd ieħor, għax m'hemm ebda isem ieħor taħt is-sema mogħti fost il-bnedmin li bih jeħtieġ inkunu salvati. Din hija l-kelma tal-Mulej. Ħafna minnkom temmnu l-Evanġelju u tgħoddu li konfuskom imbierka, però forsi fostna hawn xi nies li għadhom titubanti, għadhom jeżitaw, jisimgħu ifittxu il-messaġġ jogħġobhom, però għadhom ma ħadux dak il-pass deċiżiv li jistqarru pubblikament lil Ġesu bħala s-Sid u s-Salvatur ta' ħajjithom. Aħna lkoll konna bħalkom xi darba u nafu x'jiġifieri li tixtieq temmen forsi għadek iżżomm lura kważi qas il-għala. Il-ġimgħa l-oħra ikkonsidrajna il-fatt illi jekk hemm kuxjenza fil-bniedem hemm Alla fis-smawiet. U investigajna flimkien u rajna li ekku. Però llum ħantikom lilkom forsi għadkom bejn naħa u oħra. Ħantikom evidenza jerġa' aktar qawwija minn hekk. Illi hemm Alla u la darba hemm Alla, allura ħajja tagħna ma tistax tibqa' għaddejja bħalli kieku mhux hemm. Għax din hija l-kwistjoni ewlenija tal-eżistenza tagħna. Hemm Alla għax jekk hemm Alla ħanimxi mod, jekk m'hemmx Alla nimxi mod ieħor. Il-teżi tiegħi hija din illi fuq din l-art f'din-dinja mexa bniedem jismu Ġesu ta' Nażaret illi jurina u jagħtina evidenza ċara illi hemm Alla infinit u etern. Ejjew flimkien nesploraw l-hawnhekk l-eżistenza tiegħu. Imbagħad ukoll il-ħajja tiegħu, it-tagħlim tiegħu, il-mirakli, il-qawmien tiegħu minn bell-imwiet, da kollu juri illi Alla jeżisti ta' bilħaq. Ġesu huwa l-aħjar, ngħid jien, huwa l-aħjar evidenza illi Alla jeżisti. Issa kif nafu dwar Ġesu però? Ġesu għex żmien twililu. Però ħasasikom kif nafu dwar Ġulju Ċesari? Ġulju Ċesari twilet jerġa' qabel Ġesu. Kif nafu dwaru? Mill-kitbiet tiegħu. U kien hemm żewġ storiċi fi żmienu, Ċiċerun u Sallust illi kitbu dwar Ġulju Ċesari. Illum ħadd ma jiddubita illi Ġulju Ċesari kien verament jeżisti u għamel it-tali affarijiet. Għaliex mid-dokumentazzjoni antika li għandna nistgħu niverifikaw il-realtà tiegħu. L-istess ħaġa dwar Ġesu. Ġesu għandna dokumentazzjoni affidabbli, għandna sigurhom l-erba' Vanġeli, imma erba' rakkonti dwar il-ħajja ta' Ġesu miktuba minn nies totalment differenti minn xulxin. Wieħed kien kollettur tat-taxxi. Ieħor ma kien xejn speċjali, Marku. Ieħor kien tabib u ieħor kien sajjied. Li l-koll dawn separatament ħallewna din l-evidenza dwar il-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. U dan hija aħna bħala nies raġonevoli li rridu niddeterminaw dawn id-dokumenti huma validi, huma awtentiċi,
nagħmel sew jekk nemminhom jew nwarrabhom. Kif nafu pereżempju dwar l-eżistenza ta' Napoleon illi tilef il-battalja ta' Waterloo? Kif nafu? Mhux mid-dokumenti li ħallewna l-antenati tagħna. Jew kif nafu l-liġi Malta? Għax hekk hemm miktub. Kif nafu dwar Churchill li kien ipejjeb is-sigarri, dwar Luteru li kien Patri Agostinjan, kif nafu? Kif nafu dwar Sant'Antin ta' Padova? Min kien u x'kien jagħmel? Kif nafu dwar Robin Hood? Kien jeżisti Robin Hood? Well, narblu l-evidenza, nisnuha, nefalwawha u nimxu minn hemm. U din hija l-sfida li hemm qudiemna. Ir-rapporti li għandna dwar Ġesu ta' Nażaret irridu naħduhom bis-serjetà. Għaliex huma l-evidenza ewlenija illum il-ġurnata nistgħux nemmnu dak li nkiteb dwaru. Inkiteb ħafna dwar Ġesu ta' Nażaret, biss jekk insemmu mbagħad il-Vanġeli apokrifi, Vanġeli li deru minn nies oħra, u jissemma wkoll f'ħafna awturi oħra barra mill-Bibja ta' qed ngħid. Ġifieri, rridu ħanikkonċentra fuq dawn l-erba' Vanġeli li huma parti mill-Bibja mqazza u ngħidu dawn huma awtentiċi jew inventati jew xi trikk li ħadd ieħor qiegħed jipprova jilgħab fuqna llum il-ġurnata. Bħal-eżempju ħansemmilkom il-dokument antik illi fil-Medjuevu kien jintuża biex juri illi il-Papa ta' Ruma għandu awtorità fuq l-Italja u għall-kap tal-Knisja, dokument illi kien magħruf bħala donazzjoni ta' Kostantinu. Donazzjoni ta' Kostantinu huwa dokument importanti, il-Papa bih bis-saħħa tiegħu tajjeb, ikklejmja nofs l-Italja bħala l-artijiet tiegħu, l-istati papali ngħidulhom, u l-awtorità eċċezzjonali li hu kien qed jeżerċita. Però fis-seklu 15 tfaċċa wieħed jismu Lorenzo Valla li kien filologu u kien studjuż kbir, u għabad dokument miktub bil-Latin u beda jistudjah. U beda jinduna illi il-lingwaġġ tiegħu u l-espressjonijiet li kien fih u l-vokabularju tiegħu ma kienx jaqbel mal-Latin tas-seklu 4 meta suppost inkiteb tad-dokument. Mis-seklu 4 għas-sekli. U dan għanduna. U kull min indenja jiċċekkja ir-riżultati tiegħu, l-konklużjoni tiegħu li d-dokument huwa fals. Ħareġ konvint. Issa, illum il-ġurnata għandna 4 Vanġeli li ilhom miktuba 19,000 sena, tajjeb, studjati, investigati, imqablin flimkien, u għad m'hemm ħadd li jgħid, oj, hemmhekk hemm żball. Jew hemmhekk ma jaqblux flimkien. Jew jidher li inkitbu mhux fl-ewwel seklu, imma fis-seklu 5. U għalfejn għandi nemminhom għax jiena irrid illi jekk se nisma' dwar rapport dwar Ġesu ta' Nażaret li jkun inkiteb frisk fi żmienu stess. U dan il-Vanġeli huma dokumenti miktuba fl-ewwel seklu minn nies ta' żmienu stess. Ta' żmienu stess. Imma kif għattilkom ukoll, interessanti illi nikkonsidraw illi Ġesu jissemma ħafna f'awturi oħra differenti. Għandi ftit eżempju. L-istoriku Ruman Taċitu, illi dana miet fis-sena 120. Ġifieri kważi fi żmien l-Apostli da, qegħdin ngħidu. Illi tkellem fil-ktieb tiegħu dwar il-persekuzzjoni tal-insara matul l-imperatur Neruni u jsemmi l-Ġesu, jgħid hekk ara preċiżament. Kristu li min għandu oriġina l-isem Kristjani sofra l-pina estrema matul ir-renju ta' Tiberju li kien imperatur minn taħt idejn wieħed mill-prokuraturi tagħna Ponzu Pilatu. Is-superstizzjoni l-aktar imqarba hekk imrażna għall-mument reġgħet tfaqqat mhux biss fil-Ġudea, l-ewwel sors ta' dal-ħażen iżda mqar f'Ruma. Dana Taċitu qiegħed jikkonferma fatti li nafuhom mill-Vanġeli, mill-erba' Vanġeli.
inkluża il-kruċifissjoni ta' Ġesu. Hemm storiku ieħor ludi id-darba jismu Ġosifus. Ġosifus miet fis-sena 100. Għadar boħra fi żmien l-Apostli illi ħalla l-istorja tal-Lut fid-dettall u semma li Ġesu kemm il-darba fil-rekordji tiegħu. Jgħidilnek għal-ħabta ta' żmien għex Ġesu, raġel għaref, jekk ta' bilħaq imisna nsejħulu bniedem, għax kien wieħed li wettaq emejjel sorprendenti għallim tat-tali nies li aċċettaw il-verità bil-ferħ. Rebaħan ħatijaw ħafna Lut u ħafna Griegi kien il-Kristu. Kien il-Messija jgħid, kien dak li Alla wiegħed permezz tal-profeti. U meta minħabba l-akkuża tan-nies prinċipali fostna, Pilatu kundannaha għas-salib, dawk li waslu biex iħobbuh ma jedewx. Derilhom wara li kien restawrat għal-ħajja mat-tielet jum għax il-profeti talla kienu bassru dal-ħwejjeġ u elf meravilja oħra dwaru. U t-tribut tal-Kristjani jekk imsejjaħ għalih għadu sallu ma sparixxiex. Dan mhux Kristjan, Ġosifus, mhux Kristjan. Huwa storiku, huwa historian, jikteb x'ġara fil-passat. U qed jgħidilna li Ġesu li kien jagħmel il-meravilli, il-mirakli ġifieri u li attwalment ma jmissniex insejħulu sempliċi bniedem da. U li wkoll minn belli mwiet skont kif qalu l-profeti. Hija testimonjanza sabiħa. Però kien hemm nies ukoll illi ma kienux jaħmlu la l-insara u laqas il-Ġesu. U meta kitbu kritika kontrihom. U naħseb li eżatt wieħed imsemmi huwa Celsu, bl-Ingliż Celsus. Fis-seklu 2 filosofu Grieg, dak iż-żmien il-filosofi kienu moda ħafna, u dana ħlif kritika ma kellux għal Ġesu. Però jekk jiena llum il-ġurnata nikteb ktieb kontra il-President Brian Borch, u nibda najru u ngħid kemm u jgħaddu 1000 sena oħra, tifhem? Mi jaqra l-ktib tiegħi ikun jaf mela vera kien jeżisti Brian Borch bħala President, avolja jiena nkun għadd kontrih. U dan wieħed hekk, dan Celsu jgħid il-Ġesu minħabba l-faqar tiegħu inhu ħajħallat in-eżattezzi ma' verità. Imma xi ħaġa li nistennewha. Ġesu minħabba l-faqar tiegħu inkera biex imur l-Eġittu. Fi waqt li kien hemm akkwista ċerti setat li l-Eġizzjani huma orgoljużi li jpossidu. Ir-ritorn għad-dar sodisfatt wisq illi jippossidi dawn setat u li minħabba fihom ippreżenta lil nnifsu bħala Alla. Dana kien kritiku aħrax kif qedtilkom, però jammetti l-eżistenza ta' Ġesu illi kien assoċjat mal-ħidma tal-mirakli u li infatti klejmja illi huwa divin, illi huwa Alla nnifsu. L-aħħar wieħed li nsemmilkom hemm ħafna kif għattilkom. Ġuljanu l-Apostata illi kien imperatur Ruman għal ftit snin f'nofs is-seklu 4 jgħid Ġesu issa ġie onorat kemm jista' jkun floli. Għal kemm ma wettaq xejn dejnu ta' fama jekk kemm il-darba wieħed ma jaħsibx il-fejqan ta' Zopob u tal-Omja u l-eżorċiżmi tal-indemonjati fl-irħula ta' Betsajda u Betanja u maqatti ta' fama. Da qiegħed qisu jarmieħu da ma mexen speċjali ta' Ġesu. Imma bli qed jikteb qed jammetti li Ġesu vera kien jeżisti. U li vera għamel l-eżorċiżmi keċċa d-demoni ġifieri u vera fejja Zopob u l-Omja. Minn fom l-edewwa tiegħu stess għandna evidenza li Ġesu ta' bilħaq jeżisti. Però anke studjużi moderni bħal Will Durant dana kiteb l-istorja tal-Ewropa miżmien il-Griegi sal-lum. Jien għandi din l-istorja, 12 volum u xandasek. Impossibbli taqraha, impossibbli taqraha. Ġifieri huwa studjuż tal-prima klassi. U ma kienx Kristjan, però simgħu x'jgħid. L-istess insistenza tal-insara bikrija fuq l-istoriċità ta' Ġesu, ġifieri li Ġesu verament kien jeżisti, targumenta illi ma kienx figura vvintata. Illi ftit irġiel sempliċi f'ġenerazzjoni waħda jivvintaw personalità hekk setana u tappella, b'etika hekk eżaltata u b'viżjoni tant elevata ta' fraternità umana,
ikun miraklu wisq aktar inkredibbli minn kwalunkwe ieħor rekordjat fil-Vanġeli. Qed jgħid mill-evidenza li għandna illi tivvinta figura jisimha Ġesu ta' Nazaret bil-mirakli li jagħmel u li qam minn bejn l-imwiet hija impossibbli. Hija impossibbli. Wildu Ra, avolja ma kienx Kristjan, jaċċetta il-dokumentazzjoni favur Ġesu Kristu. Iva, għandna din l-evidenza storika dwar Ġesu, Luqa wieħed minnhom illi jieħu l-inkarigu fi żmienu biex jikteb ir-rakkont dwar Ġesu. U Luqa ma qabatx bla doċċ u bit-traskuraġni kiteb dak li fettillu. Isabu kif jibda l-Evanġelu tiegħu. Ġara darba ħafna intrigaw biex jikkompalaw jew jiġbru narrattiva dwar l-affarijiet imwettqa fostna. Bħalma ddewhomlna dawk li mill-bidu kienu testimoni okulari u ministri tal-kelma, ġifieri Luqa jaf li kien hemm ħafna li rawh u semgħuh lil Ġesu. Mill-bidu. Lilu wkoll der li tajjeb wara l-investigajt kollox bir-reqqa mill-bidu li niktiblek bordni konsekuttiva wisq eċċellenti Teofilu sabiex tkun taf sewwa iċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li dwarhom kont imgħallem. Luqa qed jgħidilna illi jekk naqraw il-Vanġelu tiegħu qed naqraw rakkont ċert tal-ħwejjeġ li ġraw fil-persuna ta' Ġesu ta' Nazaret. Huwa dokument storiku u Luqa infatti jenfasizza l-investigazzjoni bir-reqqa illi għamel qabel ma beda jikteb. Anke Ġwanni l-Apostlu fit-tmiem il-Vanġelu tiegħu jgħidilna illi ħafna sinjali u mirakli oħra għamel Ġesu matul il-ministeru tiegħu. Imma dawn inkitbu biex intom temnu li Ġesu huwa il-Messija bin Alla. Biex billi temnu jkollkom l-ħajja f'ismu. Ġifieri Ġwanni kien jaf li kieku kelli nikteb kollox aqas id-dinja kollha ma tesal kotba li nikteb, ma ktibtilkom dar-rakkont biex issiru mitħla ta' Ġesu u biex temnu fih u hekk ikollkom il-ħajja eterna. Ġifieri huma nies jafu x'qegħdin jagħmlu huma responsabbli biżżejjed biex jgħaddulna rakkont tajjeb, affidabbli, ġifieri nistgħu nafdawh illum il-ġurnata. Aktar minn hekk però. Il-ħajja ta' Ġesu mhux twieled bħalma twieled jien jew int. Ġesu twieled u wetta il-profezziji illi Alla ta' minn mijiet ta' snin qabel b'diversità ta' profeti ibda minn Mosè Ġesu wettaqhom fil-miġġa tiegħu. Li imwieled f'Betlehem il-profeti hekk qalu. Li kellu jitwet mill-Verġni il-profeta Eżajja qal. Li kellu jagħmel mirakli li jkun tradut, mislub, jirxoxta, jitla lura fis-smawiet, da kollu kien profetizzat. Jiena għoddejt tal-inqas 115 il-profezija distinta li jinarfu ċaru tont li dan il-profeta Mikea pereżempju qed jikteb dwar Ġesu hawnhekk. 700 sena qabel ma twieled Ġesu. Hija evidenza illi iva il-patt il-qadim dak li ġara qabel ma twieled Ġesu kien kollu preparazzjoni għal miġja ta' Ġesu fostna. Kif jgħid l-Apostlu Pawlu meta waslet il-milja ta' żmien Alla mbagħad bagħat il-libnu imwieled minn mara. Imma wkoll għandna evidenza arkeoloġika. X'qegħdin jiskopru, peżlu dal-aħħar skoprew is-sinagoga ta' Kafarnahum fejn Ġesu kien imur jippriedka kull nhar ta' Sibt. Il-fdalijiet tagħha ovvjament. Ġiet skoperta iskrizzjoni ta' Pilatu f'Ċesarija illi tikkonferma illi kien gvernatur tal-Ludija fi żmien Ġesu. Infatti anke nies illi forsi għandhom dubju jew iridu jsibu l-iżbalji f'dawn l-erba' Vanġeli għamlu żmien qabdu ma' Luqa għax Luqa tant isemmi ismijiet u postijiet u titli differenti għal dan żgur żbaljaw hekk. Però kull ma jsibu s'issa u nassigurakom li mhix se tinstab xi ħaġa li hija kontra jew tikkontradixxi dawn id-dokumenti. Għandhom biex ngħidu hekk it-timbru
tal-awtentiċità fuqhom. Però nisimgħu wkoll xi klejmja Ġesu. Ġieli nisimgħu xi Musulmani jgħidulna ma Ġesu qatt ma qal jien Alla. Min huwa int biex tpoġġi d-diskors fuq il-sin Ġesu? Ġesu jitkellem kif irid hu u kif derlu li l-aħjar li jitkellem. Ġesu qal kemm il-darba u tagħna x'nifhmu b'mod ċaru tont illi huwa Alla nnifsu. Fi Ġwanni 8 jgħidilna qabel ma kien Abraham jiena hu. Mhux jiena kont, jiena hu. Abraham kienu mejjed 2000 sena u Ġesu qal qabel ma eżista Abraham jien hu. U għat-titlu ta' Alla nnifsu. Fi Ġwanni 10 jgħidilna jien u l-missier ħaġa waħda aħna. Hemm unità bejn u bejn il-missier. Li d-disċipli qalilhom min jara lili jara l-missier li bagħatni. Xi trid iżjed? Xi trid iżjed? Il-claims ta' Ġesu huma ta' bilħaq eċċezzjonali. Infatti qal illi jota waħda jew nitfa' waħda mill-liġi ma titħassarx qabel kollox jitwettaq. U kif jitwettaq? Jitwettaq fih. It-twettiq tal-profezzi kollha kollox jipponta lejh. Darba wara li tagħmmet minn Ġwan il-Battista daħal fil-sinagoga ta' Kafarnum u l-attendent ta' l-ktieb ta' Iżajja fetħu u beda jaqra. L-Ispiritu tal-Mulej fuq jaxu dilikni biex inxanda l-Evanġelju foqra, niftaħ il-kanċell tal-ħabs, nagħti d-dawl lill-lomja, inxandar il-sena tal-ġublew tal-Mulej. Ara il-ktieb raġa' l-attendent u qallhom dalli għaddi kif rajtilkom illum seħħ f'idnejkom stess. Jien huwa dak li Iżajja 700 sena ilu tkellem dwaru. Kollox jirrivolvi dwar Ġesu Kristu. Kollox. Fi żmien meta kien wasal biex imut, Ġesu jgħid għax ngħidilkom li dan li hemm miktub jeħtieġ ikun mitmum fiha. U kien magħdud ma' nies bla liġi. Għax il-ħaġa dwari għandha it-twettiq tagħha. Ġesu kien jaf illi kull ma nkiteb fil-Bibbja fl-Antik kien miktub propjament dwaru. Nikkonsidraw ukoll il-tagħlim tiegħu. Il-tagħlim tiegħu jekk nieħdu mqar il-priedka tiegħu fuq il-muntanja. Hija priedka illi jgħallem etika ta' mħabba, ta' maħfra, ta' umiltà, ta' saħħa fil-qalb, ta' qaċċa ġustizzja. Liema għalliem fid-dinja għallem dan il-livell, il-kwalità ta' etika lill-bnedmin. Bir-raġun darba il-qaddejja tal-Farisej meta dawn suppost marru biex jaqbduh biex jarrestawh u marru lura bdejhom vojta u għallulhom mela ma ġibtuhx. U dawn għallulhom irrispondew ħadd ma tkellem bħal dal-bniedem. Marru biex jarrestawh u dbelħu bid-diskors li kien ħiex minn fuq. Il-mirakli wkoll irridu nikkonsidraw. Tgħidli mirakli mela jiġru l-mirakli, żomm waħda. Jekk Ġesu huwa dak li klejmja li hu u voldiri Alla nnifsu illi żarna bħala bniedem, tippretendi li ma jagħmilx mirakli? Hija xi ħaġa loġika għalik illi Alla nnifsu jżurna f'din id-dinja tiegħu u ma jurix b'mod straordinarju li huwa Alla nnifsu. Il-mirakli huma wirja tal-awtorità divina tiegħu. L-ewwel miraklu li għamel kif tafu fit-tiex ta' Kana meta bidel l-ilma f'inbit. U Ġwan jgħidilna illi dan kien l-ewwel sinjal li għamel Ġesu li bih wera il-glorja tiegħu. Wera min ta' bilħaqu li għandu awtorità anke fuq in-natura. U d-disċipli tiegħu għamlu fih. Ġesu li naqraw dwaru li tema l-eluf ta' nies mexa fuq l-ilma, keċċa d-demonji, tempesti imsikta fuq il-baħar, fejja il-morda, il-lebrużi, l-omja, il-torox, il-muti, il-paralitiċi, anke għajja minn nies mill-mewt. Għandna każ ta' 3 msemmijin bisimhom. Il-tifel ta' l-arna ta' Najn, il-tifla ta' Ġajru u ħabibu Lazzaru. Però l-Bibbja tagħmilha ċara li hemm oħrajn li Ġesu qajjem mill-mewt.
hemm oħrajn. Ġesu għandu l-awtorità divina manifestata u fuq kollox wera minn ta' bilħaqu bil-qawmien glorjus tiegħu minn bell imwiet. Kif hu innifsu kien ħabbar minn qabel ripetutament illi mhux biss kellu jmut Ġerusalemm, imma mat-tielet jum jerġa' iqum. Kieku mar xoxtax il-kredibilità ta' Ġesu kienet tieħu tisbita l-isfel. Vera? Kieku qal ħafna drabi illi kellu jqum minn bell imwiet u baqa' fil-qabar u ġismu tħassar, nemmnu fih? Ngħidulu le. Grazzi għax inti profeta fallut. Dak li qed li ħajjiġri ma ġarax. Imma ta' bilħaq Ġesu qam minn bell imwiet. Pawlu meta kellem lil filosofi ta' Ateni nies bravi u intelligenti. U għalilhom illi Alla fissa jum li fih għandu jiġġudika d-dinja fil-ġustizzja bi bniedem li huwa diġà ħatar. Għalilna Alla ħajamel ħaq mill-umanità kollha u diġà għażel min ħajkun l-imħallef tiegħi u tiegħek u ta' kulħadd. Ta' dan forna prova għal kulħadd billi qajmu mill-imwiet. Pawlu kien qed jgħid ovvjament għal Ġesu Kristu. Il-qawmien mill-mewt ta' Kristu kienet xi ħaġa tant magħrufa dak iż-żmien fi żmien l-Apostli, tant aċċettata, tant hija kienet milquha min-nies, li Pawlu qal xi ħaġa li għadha nċerta fil-futur il-ġudizzju universali tagħna lkoll ħajjiġri u ma jiġrix, ħajsaħ jew le. Pawlu qal għandkom prova. Alla diġà qajja mill-imħallef imbell imwiet. Kienet xi ħaġa tant magħrufa. Pawlu infatti isemmi nies fi żmienu illi raw lil Ġesu ħaj bħalma raħu wkoll. Infatti jekk naqraw fl-ewwel Korintin 15, Pawlu jgħid tara illi jiena għaddejtilkom bħala primarjament importanti dak li intom irċevejtu. Illi Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskritturi indifen u li kien irxoxtat fit-tielet jum skont l-Iskritturi. Jiġri skont kif qalu l-profeti li kellu jirxoxta, difatti hekk ġara. U ter il-kefa, imbagħad l-12, imbagħad der l-aktar minn 500 aħwa f'daqqa. Il-maġġoranza tagħhom jgħidilna jibqgħu s'issa, imma xi wħud traqtu. Il-Korinti qed jiddubitaw il-qawmien mill-mewt hux veru jew le. Pawlu qed jgħidilhom isma' hemm kważi 500 persuna. Morru saqsuhom. Rawx lil Ġesu ħaj. U hu nnifsu raħ ħaj wara illi qam minn bell imwiet. Apparti ġagbu l-apostli kollha, Pawlu jgħid fl-aħħar minn kulħadd bħalli kieku il-wieħed imwieled abnormali der lilu wkoll. Ix-xhieda illi Ġesu ta' bilħaq għeleb il-mewt hija inkonfutabbli. Ma tagħmilx sens, ma tkunx intelligenti. Il-ġurnata jekk tajt illi Ġesu ta' Nazaret bil-rekordi li għandna tiegħu u bl-enfasi li hemm fl-Evanġeli illi kellu jqum minn bell imwiet u inti ma toħdix bis-serjetà di. Minu intelligenti jieħu d-dokumenti bis-serjetà, jarbilhom, jinvestigom u ngħidilkom li tkun konvint illi iva Ġesu ta' Nazaret huwa ta' bilħaq dak li qal li hu. Alla nnifsu li niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. L-apostli il-kol kemm huma konvinti din ir-realtà kienu lesti li anke imutu għal fidi tagħhom. Għax kienu jafu li dawk il-ġrajiet saħħew fosthom, rawhom bajnejhom, semgħu bidnejhom. Pietru fl-ittra tiegħu ftit qabel ma miet martri jgħidilna aħna ma segwejniex miti inventati bl-astuzja, ma segwejniex ħrejjef illi nies ivvintaw bil-vikkunaġni tagħhom qal. Meta rrafnilkom is-seta u l-miġġja ta' Sidna Jesu Kristu. Imma konna
testimoni okulari. Jiġifieri li l-Ġesu messajnih bidejna, smajnih b'widnejna, rajnih b'għajnejna. Xi trid iżjed? Xi trid iżjed? Tgħidli imma jiena nnifsi qatt ma rajtu, imma għandek xhieda kredibbli ħafna għax jekk m'intix realment ix-xhieda, allura rridek tikkonkludu wkoll li Julius Caesar ma kienx jeżisti. Jew Napoleon mhux vera ġie Malta. Meta kulħadd jaf li ġie Malta. Ix-xhieda miktuba hija qawwija. Pietru jkompli jgħid li meta irċieva unur u glorja mingħand Alla l-Missier, it-tali leħen wasallu mill-glorja magnifika dan hu ibn il-maħbub li fih jien nitaxxa. Meta kienu fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni raw il-Ġesu mibdul qudiemhom u rjom il-glorja divina tiegħu. U l-leħen mis-sema, il-leħen ta' Alla qal dan hu ibn il-maħbub. Ovvjament, ġrajiet eċċezzjonali dawn. Eċċezzjonali, imma nistennewhom. Għaliex? Għax Ġesu huwa dak li hu. Alla nnifsu. Il-ħallieq illi iddetermina illi jifdina minn nubietna. Iva, naġa ngħid huma ħwejjeġ tal-bliħ, però jekk hemm Alla nippretendu li jsiru ħwejjeġ ta' barra minn hawn, la darba hu nnifsu jkun żarna. Bil-qawmi mill-mewt tiegħu Ġesu huwa ddikjarat bħala bin Alla, bil-qawmi mill-mewt huwa ddikjarat min ta' bilħaqu. L-apostli rawh, messewh, kelmuh, kielu miegħu. Tomas daħħal sebaw fil-marki tal-msiemer biex ikun ċertissimu li da mhux ħares, mhux fantażma. Imma l-istess Ġesu miġġu plura mill-mewt. U b'dil konvinzjoni dawn l-irġiel u sħabhom ippropagaw u xandru dal-messaġġ konvinti illi huwa veru. Għax esperjenzaw huma stess. U kienu lessi li jieħdu l-mewt akkost illi ixandru l-Evanġelju. Darba smajt waħda ħelwa fejn da għalli tista tqarra biftit nies għal ftit ħin. Tista tqarra b'kulħadd għal ftit ħin. Imma tistax tqarra b'kulħadd il-ħin kollu. Ma tistax. Li kieku d-dinja hoax, li kieku d-dinja xi ħaġa inventata biex mill-antiki biex jitqobina llum il-ġurnata, ngħidilkom ma jistax ikun. Għaliex? Għaliex forsi xogħol minnkom smajtu b'Watergate, dal-iskandlu fil-sebgħinijiet fil-politika Amerikana, President Nixon, illi kien hemm ħafna irregolaritajiet serji għaddejjin u nkixef kollox. Tafu intom illi il-kollegi l-aktar close ta' Nixon li kienu ftit kieku ftehmu bejniethom u gidbu u bidlu l-istorja, ħad tifhem. Forsi kien għaddu għalixxa, taf li ma rnexxilhomx malajr inkixfu. Meta wieħed jikdeb, xi darba oħra se jinqabad. Imma l-Evanġeli li jirrekordjaw l-istorja u l-qawmim mill-mewt ta' Ġesu. Tant ilhom jiġu investigati u studjati. Ħad tifhem? Issa, ovvjament, jekk ma tix temmen, ma tix temmen. Però l-evidenza hija waħda pożittiva ħafna. Illi huma dokumenti affidabbli. Ġesu allura huwa l-aqwa evidenza illi hemm Alla infinit u etern. Il-karattru impeccabbli tiegħu l-uniku bniedem illi għex ħajja perfetta. Qegħdin ngħidu xi ħaġa hawnhekk ta' meta kollha kemm aħna nafġu ta' sew. Ma Ġesu huwa l-uniku wieħed illi għex ħajja impeccabbli. Il-mirakli straordinarji tiegħu
il-mirakli kotrana tiegħu jiġdu favur tiegħu illi huwa mibgħut mis-sema. Irridu naħduh bis-serjetà. Taqblu miegħi, irridu naħduh bis-serjetà. Jekk għadek forsi ċaqlembuta ma tafx ħataqbad tagħti rasek favur jew kontra Ġesu, ma tistax tibqa' indifferenti però. Ma tistax tibqa' indifferenti, ma tistax tibqa' neutrali dwar Ġesu. Min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi jferrax. Ġesu qed jiddomanda verdett minn għandna. Verdett. Favorih jew kontrih. U jgħidilkom illi verdett kontrih qiegħed toħodha kontra turrum ta' evidenza. Il-Ġesu huwa ġenwin. Il-Ġesu huwa ġenwin. Illi huwa dak illi ta' bilħaq kif irrefera għalih innifsu. Illi mhux biss tkellem dwar Alla, imma ppreżenta lilu nnifsu li huwa Alla. Meta Tumas raħ imqajjem minn bellimwiet, u Ġesu qallu ġib idek law, daħħal subajk fil-pjagi, idek fil-kustat tiegħi. Ara li jiena jien. U Tumas qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu mhux talli ma ċanfrux, laqa dik il-qima li taħ dak ir-raġel illi qabel kien dubjuż. Għax qalilhom l-Aposta qalilhom jekk ma narax b'għajnejja u miżbidejja ma nemmenx. Imma ra u emmen. Mhux bissu imma l-apostli l-oħra illi kitbu dwar Ġesu, kif kitbu dwaru? Ma kienu kellhom xi dubju minnu jew mhux, isma' wieħed minnhom. Fil-bidu kien il-kelma. Il-kelma kien ma' Alla. U l-kelma kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox sar permezz tiegħu u mingħajru ma saret lanqas ħaġa waħda milli saret. Ġwanni qed jgħid bi kliem illi t-tifel tal-primara jifhmu il-Ġesu għal-ħallieq tal-univers. Kollox sar bih. Kien fil-bidu ma' Alla. U Alla. Dawn in-nies li għamlu miegħu u semawh jafu x'semaw. L-ittra lill-Lut tiftaħ billi tgħid li Ġesu huwa l-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tal-Alla. Meta tara l-Ġesu, qed tara l-Alla. C.S. Lewis, l-awtur Anglikan jgħid raġel li kien biss bniedem u qal il-ħwejjeġ li qal Ġesu ma jistax ikun għalli morali tajjeb trid tażel. Jiġifieri. Insieħda l-argument tiegħek illi tajt le nammiraħ Ġesu kemm għallem tajjeb fuq l-imħabba fuq il-maħfra. Però u Alla u miet biex jaħfrilna d-dubietna u raġar xoxta. Ma tistax tagħmel hekk, għaliex? Għax tkun qed tgħid il-Ġesu huwa l-akbar giddieb. Illi taċċetta parti minn tagħlim tiegħu, bit-tagħlim forsi morali tiegħu, kif għallimna kif ngħixu ma' xulxin. Imma mbagħad ma temminx għal dwaru nnifsu. Ġesu mhux biss huwa l-akbar giddieb u l-ikbar midej jiġi. Ġesu ma jħallilniex il-possibilità li nibqgħu fit-triq tan-nofs. Jew miegħu jew kontrih. Għaliex? Għax Ġesu huwa l-figura ċentrali tal-istorja tal-umanità fuq l-art. Huwa l-fus illi fuq iddur id-dinja. Illi miegħu għandna x'naqsmu il-kol kemm aħna. Il-ħajja, it-tagħlim, il-mirakli, l-qawmin tiegħu jindikaw ir-realtà ta' Alla. Alla huwa reali, Alla infinit u etern, żarna u mexa magħna fuq l-istess trapp tagħna. Ġesu iwieġeb b'mod ċaru tont tliet mistoqsijiet, l-ikbar mistoqsijiet li nistgħu nsaqsu. U jekk mhumiex tlieta l-ikbar, wara sibni u għajd li din mistoqsija li għandi jiena hija eżed importanti nibgħat tlieta, meta tliet huma ċertament l-iktar importanti. Isimgħuhom. Jekk ikun nsaqsu Ġesu, hemm Alla? U Ġesu jwieġeb iva. Jienu. Dik l-ewwel waħda. It-tien mistoqsija. Hemm ħajja wara l-mewt? Iva. Hawn jien.
imqajjem minn bell-imwiet. Hemm ġudizzju finali. U Ġesu jwieġeb iva, u jien se nkun l-imħallef tagħkom. Hemm xi kwistjoni aktar importanti u essenzjali minn dak-tlieta? U Ġesu jwieġibhom. U Ġesu jwieġibhom mhux kif jagħmlu l-fundaturi reliġjużi tar-reliġjonijiet oħra. Ġesu jwieġibhom b'mod espliċitu, b'mod li ta' bilħaq jurina min aħna u fejn aħna. Jekk konna nsemmu il-H.G. Wells, awtur Ingliż, li kien historian bħal Josephus. Ma kienx Kristjan u ma kellu ebda interess li jkun Kristjan. Però H.G. Wells avolja ma kienx simpatetiku mal-Kristjaneżmu. Frattant qal hekk ara, jien storiku, jiġifieri I'm a historian. Jiġifieri l-interess tiegħi huwa li narbel x'inkiteb fil-passat biex nara x'ġara fil-passat. Jien storiku, m'iniex kredenti, I'm not a believer, qed jgħid. Iżda jkolli nistqar bħala storiku illi dal-predikatur f'Ajjar minn Nazaret huwa irrevokabilment iċ-ċentru nnifsu tal-istorja umana. Biex H.G. Wells jasal biex jgħid hekk, ci vuole. Għamel il-homework tiegħu. Jaf li Ġesu jeżisti. Jaf x'qal, jaf x'għamel u qal ma rridux. Imma jibqa' l-fatt li huwa irrevokabilment iċ-ċentru nnifsu tal-istorja. U allura lilkom li forsi għadkom dubjużi, għadkom f'nofs it-triq, ma tafx il-fejn ħad tiġbdu u x'fuq il-leminja u x-xellug. Jien ngħidilkom ħu azzjoni immedjata. Hu azzjoni bla tnikkir, starraġ l-evidenza. Irrispondi minn issa b'ubidjenza ferrieħa għall-istedina ta' Ġesu l-ewwel. Ġesu qal ejjew għandi intom il-koll intom taqlin u mobbijin kollha kemm aħna imtaqlin u mobbijin bid-dnub u l-ħtija. Forsi ma tħossomx, hemmhekk qegħdin. Hemmhekk qegħdin. Mur għandu, għax dik hija kwistjoni kollha issa. Mur għandu. Imma tgħidli għaliex b'daqshekk urġenza. Ma nistax nistenna forsi nagħmel daqsxejn nikteb xi teżi u nistudja u ninvestiga sewwa. Le, mur issa għandu. Għaliex int mikdum fatalment minn Serb Valenus. Meta jikmek Serb Valenus, ma tgħidx ħammur id-dar u niftaħ l-Enċiklopedija Britannika ħalli nara daqsxejn, nagħmel daqsxejn stħarriġ ħalli nara x'tip ta' Valenu, kemm idum biex jaħdem, is-Serb, l-abitat tiegħu u dal-affarijiet kollha, x'tagħmel meta tkun mikdum mis-Serb? Tmur b'ġirja u tieħu l-antidotu biex il-valenu fik ma joqtlokx. U Ġesu l-antidotu għal dan is-Serb li aħna nsejħulu d-dnub. Id-dnub. Forsi f'moħħok hemm ħafna taħwit u ħafna ħjut mhumiex marbutin flimkien u ma tistax tifhem sewwa. Li huwa ċert huwa dan. Ġesu huwa reali, eżista u għex f'din id-dinja u għamel il-mirakli bħala prova li hu ta' bilħaq il-Messija. Li ta' bilħaq miet meta s-soldat nifidlu ġenbu ħareġ demm u ilma. Evidenza medika li vera kemm mejjed. Imma reġa' der l-apostli ħaj u tom provi infallibbli u ta' bilħaq irxux ta' mewt. Dan huma affarijiet ċertissimi. U allura hu l-antidotu mur għandu u l-uniku remedju vjabbli u provat. U għat-tabib illi ġi biex isejjaħ mhux lill-ġusti, toqgħodx tilaba illi inti m'għandek bżonnu, għandek bżonnu urġentament. Mur għandu. Għax Ġesu ma ġiex isejjaħ l-nies ġusti, iżda l-midinbin għall-indiema. Afdaħ, għax huwa l-verità. Afdaħ
il għaliex mingħajru ħajtek hija patetika, hija falluta u bla sens. Għandi d-dubji tiegħi, ma jimpurtax. Id-dubji Ġesu ineħħihomlok. Imma mur għandu, irrikorri għandu. L-għażla sensibbli ħanajdu hekk fil-pożizzjoni tiegħek hija li temmen li Alla jeżisti, li Ġesu huwa s-Salvatur uniku, għalfejn ngħidlek minħabba r-riżultati potenzjali, ġifieri. Din hija biex ngħidu hekk imħatra. L-imħatra ta' ħajtek. Nafu li hemm nies li jmorru jagħmlu l-imħatri fuq iż-żwiemel il-marsa jew differenzi imħatra, ma din l-imħatra ta' ħajjitna. Hija l-imħatra illi fija erba' possibiltajiet. L-ewwel possibilità hija din. Jekk Alla jeżisti u inti temmel l-Evanġelju, tikseb il-ħajja eterna u premju infinit għal l-impenn tiegħek favur Ġesu Kristu. It-tieni, jekk Alla jeżisti u int ma temminx u tirreġetta l-Ġesu, x'taħsbu jiġri? Tirriskja li ssofri l-pwina tal-infern għall-eternità. Fi kliem ieħor tintilef. Hija traċedja irreparabbli. It-tielet possibilità, jekk Alla ma jeżistix, imma inti temmen li jagħmel Trinità, temmen li Ġesu niżel biex jaħdem il-fidwa tagħna u da kollu. Jekk Alla ma jeżistix u inti temmen, meta tmut ma ssofri ebda konsegwenzi eterni. Sempliċement tkun għext ħajja tajba u kuntenta. Ir-raba' possibilità. Jekk Alla ma jeżistix u inti ma temminx, ebda konsegwenza eterna. Kun għaddejt minn dal-omor qasir u tasek. Imma tirriskja, ma temminx, tirriskja. Qed inkellem il dawk li huma dubjużi jiena. Nipprova ninżel għal-livell tagħkom. Tirriskja? Inti daqshekk li tarmi ħajtek għall-eternità? X'għabbillek tagħmel ħabib? Fuq l-awtorità ta' Ġesu li huwa l-verità, emmen. Iġri lejh, mur għandu. Fi Ġwanna 5 vers 24 Ġesu jgħidilna min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. The safe way. U allura jaqbillek issa stess tħaddan u timxi fuq din il-modija. Il-premju potenzjali, ġifieri kuntentizza eterna, huwa valla pena. Il-tbatija tiegħek bħala dixxiplu ta' Ġesu iva mekeda. Min jemmen f'Ġesu u jsegwih fedelment, hemm prezz ħallas. Imma dak il-prezz x'inhu? Paragonat ma' ħajja eterna fil-feliċità u xirka ma' Alla l-imbierek. Imma għalhekk m'intix ċert dwar Alla u ibnu, ir-raġuni tgħidlek emmen. Ma tistax tirriskja. Min għeleb il-mewt? Ġesu. Xi ħadd ieħor? Ġesu waħdu. Min għeleb il-mewt? U biss kapaċi salvak. Mur għandu. Amen.